l-qarib tagħna issa ilu xhur hemmhekk l-ikel ħażin ħafna li kellet ngħidilkom vera ħażin, ġifieri laqqas biss iniżlu jekk ma noħodlux l-ikel jiena laqas jiekol, laqas biss jiekol. Għax vera ma jittikilx l-ikel hemmhekk. ċertu gwardjani bil-kemm iridu jagħmlu xogħolhom sewwa. Pereżempju jiena noħodlu l-ikel kuljum, noħodulu fl-10 ta' filgħodu jew l-10:30 u qabel it-3:30 l-4 ta' wara nofsinhar iċempilli ngħidlu ħadtu l-ikel, ġibtlek l-ikel, jgħidli le ma tawni xejn. ċertu ikel ovvjament jittikel kiesaħ, ċertu ikel ma jittikilx kiesaħ, allura jkollu jarmih. Hemm ħafna ħmiġ bħal wirdin, cockroach, ġrieden, mort nikkomplenja. Kienu arroganti miegħi, fil-fatt qaluli anka illi jekk se nibqa' nitkellem fil-vojt ma jħallunix laqas noħodlu ikel iktar lili.